Komplu joħorġu aktar fatti li ma ħarġux mill-inkjesta maġisterjali kif l-ex-kap tal-BCA ikkonferma fil-qorti li hu rriżenja għaliex il-Ministru ma kienx jemmen fit-tmexxija tiegħu. Sostna dan Karl Azzopardi nnifsu li huwa l-ex-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Kostruzzjoni u l-Bini fix-xhieda illi taqwa tit-tielet seduta tal-inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofija. Azzopardi sostna li wara l-elezzjoni ġenerali tal-2022 il-Ministru l-ġdid Stefan Zilinzo Azzopardi ma kienx qed jaqbel miegħu u mal-mod kif kien qed imexxi l-BCA. Azzopardi sa li huwa xtaq li jkun viċin in-nies tas-settur u jwessa aktar il-konsultazzjoni pubblika bil-għan il-BCA tilħaq l-eżiġenzi tal-industrija tal-bini. Madankollu il-Ministru Zilinzo Azzopardi ma kienx tal-istess fema. Karl Azzopardi sostna li preżentament il-każ tiegħu tar-riżenja jinsab quddiem it-Tribunal Industrijali. Fix-xhieda tiegħu Karl Azzopardi sa li l-Ministru ma kienx qed jaqbel kif kien qed imexxi. Hawnhekk Azzopardi insista li beda jitlef il-paċenzja għaliex huwa rrid jimplementa l-idejat li kellu iżda 3 xhur wara l-elezzjoni kien għadu ma tħalla jagħmel xejn. U insista illi ma rridx joqgħod sempliċiment jagħmelha tal-ħelu wara l-bank tal-uffiċċju. Ta' fil-waqt li konferma li sar xogħol fuq 3 kodiċi separati tal-kostruzzjoni madankollu l-ebda wieħed minnhom ma ġew implementati s'issa fatt illi ma kienx ikun fid-dominju pubbliku kieku l-inkjesta pubblika ma nfetħitx bħal marit Roberta Bela. Il-ġimgħa xedut ukoll l-ex-chairperson tal-BCA Marija Xkembrigalja li lura fi frar ta' din is-sena kellha tirriżenja minħabba li kienet il-perit ta' proġett li spiċċa nqabad fuq filmati illi uraw ġebelja għan nofs ta' triq b'sajla f'Birkirkara. Brabta ma' dan il-każ Xkembrigalja saħet li dakinhar ix-xogħol ma kellux isir u li malli saret ta' fir-riżenjat minn dan il-proġett. Ta' filwaqt li saħet li rriżenjat miċ-ċer tal-BCA minħabba l-ispim medjatiku li nqala. Intqal illi wara dak kollu il-kuntrattur kull ma kien weħel kienet multa ta' 5,000 euro. Matul is-seduta ħareġ fiċ-ċar li la darba binja taħt kostruzzjoni ma jkollux binijiet ġirien magħha il-BCA ma titħolx fiha. Walla stant il-każ tal-binja ta' Kordin illi kollassatu ħallit li Jean Paul Sofija mejjed taħt it-tifrik l-awtorità qatt ma kellha x'taqsam miegħu. Quddiem il-bord tal-inkjesta der anke ċerpersin attwali tal-BCA Xavier Camilleri illi spjega li dalwaqt kull kontrattur għandu jkollu liċenzja u rekwiżiti partikolari oħrajn. Għalkemm dan ifisser illi sal-aħħar ta' din is-sena il-kontratturi xorta se jkunu għadhom mingħajr liċenzja. Il-Maġistrat staqsa jekk din is-sitwazzjoni u x'qed iddejqu u għalfejn bħala chairperson mhux qed jitlob direzzjoni politika sabiex propju din is-sitwazzjoni tinbidel. Mistoqsi jekk hux qed iwettqu pressjoni fuq il-Gvern brabta maż-żieda fl-ispetturi tal-BCA u għas-saħaq li qed jitolbu budget akbar mis-sena l-oħra. Min-naħa tiegħu Jasmine Muscat, kap eżekuttiv attwali tal-awtorità sostna li preżentament hemm 21 spettur bi 17 minnhom on the ground. U spjega wkoll li fix-xhur li ġejjin mistennija jiżdiedu 4 oħra. Bil-bord tal-inkjesta jistaqsi kif jista' jkun daqstant ammont żgħir ta' spetturi ilaħqu mal-eluf ta' rapporti u applikazzjonijiet li jirċievu ta' kull sena minn madwar Malta u Għawdex. Muscat iddeskriva s-settur tal-kostruzzjoni bħal wieħed moribond u li ilu ma jiflaħx għal snin twal. Referenza ċara għan nuqqas assolut ta' regolarizzazzjoni u nuqqas ta' infurzar flagranti. Intant, is-seduta li jmiss tal-inkjesta pubblika se tkun fil-25 ta' Wissu illi ġej.